Fl-20 ta' Lulju tal-1974 l-Arċisqof Mikil Gonzi ċelebra l-50 sena mill-ordinazzjoni tiegħu bħala isqof u għal din l-okkażjoni ordina 50 saċerdot. Dakinhar ukoll kien is-Sibt u 50 sena wara ukoll fil-Konkatedral ta' San Ġwan 38 minn dawn is-saċerdoti iċċelebraw dan l-anniversarju tant sinifikattiv ħajjithom. Monsignor Charles Cordina u Father Colin Apap huma tnejn minn dawn is-saċerdoti li s-Sibt iċċelebraw il-50 sena mill-ordinazzjoni tagħhom. ħafna sabiħa, mhux meta brid, imma li tagħmel 50 sena l-bambin ikun għenek biex tajtiex, imma l-iktar li ħaġa sabiħa jinsu tajt ifel waħdi. Imma s-sabiħ tiegħi jien sibt ħafna ħafna familji naftakar Ġesu jgħid tsibu mid-darba aktar u vera imħabba. Il-ftit li tkun tajt int u taqdil in-nies issib ħafna mħabba. Tara sħabek 50 sena jikbar u minna kienu veru kontinni ma narom u l-fat li tinaqat u tanna n-nis li l-ek ma tara. N-nis li batew u soffrew. ħafna minna l-ġenituri tana li tlifnijom u l-lum tfakkarna fjom u koll. U li nġeddu dil-weda ta' mħabba li nġesu ma l-Arċisqof għalija kien pass li ma kienx faċli imma għamiltu koll din id-darba u attiva. Iva li l-alla bl-għajnuna tiegħu nistgħu nkunu ta' servizz għalikom mill-aħjar li nistgħu. L-Arċisqof Charles Scicluna ċelebra l-qoddisa fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mill-ordinazzjoni ta' dawn is-saċerdoti. Fl-omelija u rrefera l-Vanġelu li fih Ġesu jgħid li 72 dixxiplu li se jibgħathom bħal ħrief qalb lil-pup. Għalli s-saċerdot jaf li din il-missjoni tiegħu mal-poplu, waqt li enfasizza li din il-missjoni ġejja mill-lotja u mhux mill-kilba l-poter. L-Arċisqof qal li s-saċerdot imsejjaħ biex ifejjaq imma jrid jifhem li hu l-ewwel wieħed li għandu bżonn il-fejqan. Monsignor Scicluna talab għas-saċerdoti li minn dakinhar għaddew għall-ħajja ta' dejjem, waqt li sellem ukoll lill-formaturi li ħadu ħsieb lir-reliġjużi u għal kull min kien parti mill-vokazzjoni ta' dawn is-saċerdoti. L-Arċisqof talab pjaċir wieħed lil dawn is-saċerdoti, dik li jitolbu u joffru dan il-mument sabiħ f'ħajjithom għad-don ta' vokazzjonijiet. Għalli u l-mulej li jsejjaħ imma l-poplu tal-Alla jrid jitlob għal ħaddiema fl-għalqa tiegħu. Matul il-qudiesa s-saċerdoti ġeddew il-wediet li ħadu fl-ordinazzjoni.